ta' wiċċek, int is-sema il-ħolqien, jisemmuwek l-art mis-sema, kull fil-ħolqum l-oħla l-istin, ja nidzek ħaj, għalix l-għodu għattajba lil kulħadd bl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu s-Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispirtu s-Santu dawn ikunu ma'kom il-koll. U f'disejjin fl-imkien jiena u intom niċċelebraw il-Fader l-Ewkaristija. Nistedinkom sabiex tagħmlu l-intenzjonijiet tagħkom għal min tixtiequ titolbu u toffru. Min naħa tiegħi se nofri l-quddiesa skont l-intenzjoni tal-familja Dimek. Illum jum l-erba se nagħmlu l-quddiesa tal-Madonna fejn inħarsu lejn il-Verġni Marija saħħa tal-morda, saħħa tal-morda, salus infirmorum. Inti triq li twassalna għal Antalla il-Missier mulej ħnina. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid Kristu ħnina. Inti lejna tal-qaddisin kollha mulej ħnina. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Għamel mulej Alla tagħna li nkunu dejjem qawwijin u sħaħ fir-ruħ u l-ġisem. U li bit-talb glorjuż tal-Verġni Imqazza Marija neħilsu mid-dwejjaq ta' issa u niksbu ilejna ta' dejjem bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix wisaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qarrim il-ktieb tal-Proverbji. Kull kelma ta' Alla għaddiet mill-prova u tarka għal kull min jisken fih. Iżid xejn ma' kliemu għax hu jċanfrek u jgidbek. Dawn it-tnejn jien nitlob minn għandek. Tiċħadhom lix qabel ma mmut. Biet minni l-qer u l-gideb. Tatinix la faqar u lanqas għana. Iżda tini biss li kelli neħtieġ. Għax jekk ikolli bix-xaba nista' niċħdek u ngħid min hu l-mulej. Jekk niftaqar nasal biex nisraq u nkasbar isem Alla. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Fanala l-riġlejja il-kelma tiegħek mulej. Flimkien fanala l-riġlejja il-kelma tiegħek mulej. Biet minni triq il-gideb, għatini fit-tjubitek il-liġi tijek. Aħjar għalija il-liġi ta' fommok, mill-eluf ta' flejjes ta' d-deb u l-fidda. Flimkien, fanal għal-riġlejja il-kelma tijek mulej. Għal dejjem mulej il-kelma tijek, imwaqfa fis-sot fis-smewiet. Min kull triq ħażina nwarrab riġlejja biex inħares il-kelma tijek. Flimkien, fanal għal-riġlejja il-kelma tijek mulej. Jinksibt id-den bil-preċetti tijek, għalek nobod kull triq għarriqa. Il-qerq nobodu niskerħu, imma l-liġi tijek inħobba. Flimkien, fanal għal-riġlejja il-kelma tijek mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. Is-salna ta' Alla waslet, indmu u emnu fil-Vanġelu. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelu skont San Luqa.
F'dak iż-żmien Ġesu sejjaħ l-12 madwaru u tom qawwaw seta' fuq ix-xjagħten kollha u li jfejqu l-mart. U bagħthom ixandru s-saltna ta' Alla u jfejqu l-morda. U qalilhom: tieħdu xejn magħkom għat-triq, la ħatar, la ħorġa, la ħobs u lanqas flus. U lanqas ma jkollkom żewġ tilbiesi. Jekk titlu f'xi dar, ibqgħu hemm sa ma tiġu biex titilqu. Jekk ma jilqukomx, oħorġu minn dik il-belt u farfru sat-trab tagħha minn ma riġlejkom bħala xhieda kontrihom. Ħarġu mela u bdew iduru l-irħula jxandru l-Evanġelju u jfejqu il-morda kullimkien. Il-kelma tal-mulej. Is-silta tal-Evanġelu li għadna kemm smajna naqsmuha fi 3 taqsimiet. L-ewwel, Ġesu lill-Apostli, hawnhekk hija l-kelma 12, l-Apostli, apostello tfisser il-mibgħut. Il-kelma bil-Griega, apostli ġejja mill-Grieg, il-kelma il-mibgħut. Kellimhom u ta' Ġesu li kien il-dawn it-12 ta'hom seta' kellu u din is-seta' għaddija lilhom l-ewwel nett fuq l-ispirti ħżiena, fuq ix-xjatin. Kelma qawwija fuq dak li hu ħażin. Jien qed nagħtikom seta' biex intom bit-tagħlim tagħkom, bil-predikazzjoni tagħkom, turu s-sabiħ, id-dawl, dak li jaqqat kontra dak li jiżra x-xitan, il-firda, il-mibeda, l-lejra, is-serq. Qed nagħtikom is-seta' waħda. U t-tieni seta' fejqu, ikkuraw, farġu il-morda. Qegħdin nagħmlu l-qudiesa saħħa tal-morda. Imbagħad it-tielet għallhom morru għalmu, morru xandru, morru evangelizzaw. Il-kelma ta' evangelizza anke dejjem mhix Maltija, mill-Grek. Evangelio ifisser morru ħabbru il-bxara it-tajba, il-bxara, l-Evanġelju. Dan huwa x-xogħol. Seta' fuq il-ħażin, fejqu, għamlu kuraġġ u għalmu. Issa it-tieni. Għalilhom biex tagħmlu hekk, jien se nagħtikom din l-għajnuna imma ħsibkom hemm. Illi ma tagħmlux dan ix-xogħol għal ħwejjeġ hawnhekk punt importanti ta' materjali. Min jagħmel xi ħaġa x'inhi sempliċement għal flus mhux ħajamilha sew. Mhux ħajamilha sew. Għaxu ma jkunx qed jara qudiemu dak li ħajamel, imma jkun qed jara biss ċekċik tal-flus. Allura qed jgħidilhom, tieħdu x'hemm magħkom. Importanti din l-espressjoni, torbtu xejn qalbkom ma' xejn. Morru għalmu tinkwetawx, kollox jingħatalkom, imma l-iskop m'għandux ikun ir-reba li jien qed nagħmel din il-ħaġa biex nistenna din il-ħaġa. Morru. Imma għalilhom ukoll, il-vidi hija responsabilità ta' min jgħallem, il-katakist,
Se nibdew il-klassijiet tad-dottrina. Imma mbagħad qalilhom ukoll min ifixkilkom jekk ma jilqawkomx uruhom ta' li ma ħadtux pjaċir bihom. Uruhom u jsemmi ġest li kien jeżisti dak iż-żminijiet. Farfru sat-trab tagħkom. Din San Pawl għamilha. Ġifieri jiena inti ma trix taċċettani, inti ma trix tilqani biex nagħlmek, biex nagħallimlek l-aħbar it-tajba l-Evanġelu li tant għandna bżonn, ma trix taċċettani. U jaħanu rejk li minex nieħu pjaċir. Farfar sat-trab minn riġlejkom bħal ara kemm hu preċiż, bħala xhieda, bħala turija kontrijhom li jien minex naqbel int qed tfixkilni. Int qed issawwatni. Wow, ħut il-eżjestat, dawn affarijiet jeżistu f'pajjiżi oħra fid-dinja, int xħitni il-ħabs. Imma il-kelma ta' Alla mhix marbuta, xhieda kontrihom. Imbagħad l-Evanġelu jgħidilna li dawn it-tnax ħarġu mela din hija il-missjoni tal-Apostli u tas-suċċessuri, jiġifieri dawk li jiġu warajhom, li jgħallmu l-aħbar it-tajba, li jgħallmu l-Vanġelu, li ma jistgħux jisktu għax din hija missjoni, din hija ordni ta' jilna Ġesu. Bedaw jgħallem il-Vanġelu, komplaw jibni fuq dak li diġà għallmu l-profeti ta' qablu u din is-seta' għaddija lis-suċċessur l-12 u l-ta' warajhom. Din hija l-missjoni tal-Knisja li tevanġelizza, evanġelizzare, tħabbar il-bxara it-tajba. Turi it-triq vera. Tgħallem biex il-bniedem iħares il-kmandamenti ta' Alla u hekk jimxi verament fit-triq it-tajba. Inqumu bil-wifqa. Ħuti Alla bagħat il-libnu fid-dinja biex jeħlisna mill-jasar tad-dnub. Ngħidulu għalhekk tiġi saltnatek mulej. Għall-Knisja sabiex l-għażla tagħha favur il-fqar tressaqha dejjem iżjed lejn l-Evanġelju nitolbu għall-missjonarji sabiex fid-dialogu tagħhom mal-ġnus imbeda iħabbirku ħalli t-triqat kollha iwasslu il-bnedmin għand Kristu nitolbu. Għalina hawn miġbura sabiex il-kelma ta' Alla tiftħilna qalbna għal ħutna nitolbu. Nitolbu għall-erwieħ li hemm jissaffew sabiex jistennew it-talb tagħna sabiex il-mulej jilqahom fis-saltna tiegħu nitolbu. O Alla li tajtna bliġi l-imħabba u b'missjoni x-xandir tal-Evanġelju. Għatina li naħdmu għal paċi u l-ġustizzja bi Kristu Sidna. Thank you.
nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla il-Missier li jista' kollox. Il-qamulej it-talb u l-offerti li aħna il-fidili tiegħek qegħdin nagħmlulek fit-tifkira tal-Verġni Mqazza Marija biex permezz tagħhom noġbuk bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfaw lubna l-fuq. Nidżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Xira li nroddulek ħajr, sewwa li nsebħu l-Missier Qaddis, għaliex il-Verġni Mqazza Marija li ssieħbet b'mod tal-għaġeb fil-misteru tad-tbatija għal morda li jitolbu l-ħarsien tagħha tiddi bħala sinjal ta' saħħa u ta' tama mis-sema. Lil dawk li ħarsu lejja tagħtihom eżempju tar-ruħ marbuta għal kollox marrida ta' Alla, kollha kemm hi xebħ ma' Kristu u fl-imħabba bla qies tiegħu għalina refa' fuqu il-mart kollu tagħna. Bih il-qtajja tal-anġli ferħana għal dejjem quddiemek iqimu l-kobor tiegħek flimkien ma' tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek Qaddis. Osanna. Qaddis tassew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħa il-ħobs radd il-ħajr qasam tal-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom Sinjur tiegħi u Alla tiegħi. Hekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' radd il-ħajr tal-dixxipli tiegħu qal ħudu u xorbu minnu il-koll għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra tad dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi, Sinjur tiegħi u Alla tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi inħabbru. Għalhekk aħna nagħmlu dan f'tifkira tal-mewt bil-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax jogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk u miċ-ċokun tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha.
Ftakar ukoll fħutna raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza Alla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew inkomplu nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna tiġi saltnatek, ħobsna ta' kuljum. Aħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u ħina tijek il-paċi fi żminna biex inkunu ħilsa mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidej tal-Knisja tiegħek, għatija sliem u l-għaqda li jien trid fija int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi li xulxin. Il-ġisem flimkien mad-demm għal ħajja ta' dejjem. Ngħidu flimkien ħaruf tal-Alla. Danu bil-ħaruf tal-Alla, danu li jneħħi d-dnub tad-dinja, għen jinaħna mistidna għal din l-ikla ta' dan il-ħaruf. Iżda għejt kelma waħda. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu.
Ejjew nirringrazzjaw il-Ġesu għal din is-sakrifiċċju li għamilna fl-imkien u għal kelma li smajna tiegħu li tqawwilna u tagħmilna kuraġġ biex ma naqtgħux qalbna imma nxandru dejjem bil-kliem u bil-email l-aħbar it-tajba. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Grazzi, Sinjur Alla. Nitolbu. Issa nitqarbilna bis-sagramenti tal-fidwa u tal-ħajja fiċ-ċokun tagħna nitolbuk mulej biex bl-interċessjoni tal-Verġni Marija tal-fidwa li fil-ħnina tiegħek tajtilna bħala om kollha tiba tagħna u patruna fis-sema, aħna bħeġġa u ħerqa naqdu l-misteri tas-sema bi Kristu Sidina. Il-mulej ma'kom, iberikkom u ħariskom Alla li jista' kollox, il-Missier u Liben u l-Ispirtu Santu. Qabel immorru slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, morru fil-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba l-kulħadd. O Maria, li sietema, artu se mai faru, ġibu ima ta' Reġina, L-akbar fe